it-qarbin se jsir wara r-Rużarju biex fissija li għandna nlaħqu kollox. Inselmilkom, illum l-erba' 17 ta' frar, il-Knisja tagħti bidu għall-40 jum tar-Randan Imqaddes. Nilqakom għal din il-Quddisa u r-Rużarju mill-Knisja ta' Sarrija fil-Furjana. Imexxi l-Arċisqof Charles Scicluna. Jikkonċelebra ir-rettur ta' din il-Knisja Patri Lino Spiteri. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Nitolbu. Għatina mulej li nibdew bis-sawm imqaddes it-taħriġ għat-taqbida tagħna bħala dixxipli ta' Kristu. Ħalli nitwettqu bil-qawwa tar-rażan u nissiltu tajjeb kontra l-ispirtu tal-ħażen. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġoel. Dan jgħid il-mulej: Erġgħu duru lejja biqlubkom kollha, bis-sawm, bil-biki u bl-ilfiq. ċartu qalbkom u mhux ilbieskom. U erġgħu duru lejn il-mulej Alla tagħkom, għaxu twajjeb u ħanin, tqil biex jinkorla u kollu tiba u jisobiħ għal-ħażen. Min jaf jerġax jibdilu u jisobiħ u jħalli barka warajh. Offerta tal-ikel u tax-xorb lill-mulej Alla tagħkom. Doqqu tromba f'Sion, ordnaw sawma u sejħu laqam qazza. Iġbru l-poplu, qazzu l-ġema, għajtu x-xjuħ,
iġbru tfal u trabi tal-ħalib. Ħajoħroġ l-arus minn kamartu u l-arusa mill-kmajra tagħha. Bejn il-portiku u bejn l-artal ħajibku l-qassisin għaddejja tal-mulej. U ħajajdu, ħenna l-poplu tiegħek mulej, u la tħallix il-wir tiegħek jaqa' għaż-żebblieħ u jiġi fil-sin il-ġnus. L-għala għandu jingħad fost il-popli fejn hu Alla tagħhom. U l-mulej ġitu għejra għall-art tiegħu, għader il-poplu tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien o Alla ħenna lina għaliex ġnibna. O Alla ħenna lina għaliex ġnibna. Ikollok ħnina minni o Alla fit-tjubitek. Fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni konni mill-ħtija tiegħi. Naddafni mid-dnub tiegħi. Flimkien o Alla ħenna lina għaliex ġnibna. Għax jien narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi, kontrik biss jiena dnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Flimkien o Alla ħenna lina għaliex ġnibna. Oħloq fija qalb safja o Alla u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Flimkien o Alla ħenna lina għaliex ġnibna. Rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi spirtu qalbini wettaqni. Iftaħ li xuftejja Sidi u fommi ixandar it-tifħir tiegħek. Flimkien o Alla ħenna lina għaliex ġnibna. It-tieni qari. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti. Aħna nagħmluha ta' ambaxxaturi ta' Kristu bħalli kieku Alla stess qiegħed isejjaħ permezz tagħna. Nitolbu fġieħ Kristu. Ħallu lil Alla jħabbibkom miegħu. Dak li ma kienx jaf x'inhu dnub, Alla għamlu dnub għalina sabiex aħna nsiru fih ġustizzja ta' Alla. La darba qegħdin naħdmu flimkien ma' Alla, aħna mela nħeġġukom biex ma tirċivux il-grazzja tiegħu għal xejn. Għax hu jgħid, fi żmien it-tajjeb smajtek. Fi żmien is-salvazzjoni għentek. Araw, issa hu żmien it-tajjeb. Araw, issa hu jum is-salvazzjoni. Il-kelma tal-mulej. Illum la twebsux qalbkom, iżda jisimgħu leħen il-mulej. Il-mulej magħkom qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: qisu li l-emejjel tajba tagħkom ma tagħmluhx għal wiċċ in-nies biex tidhru qudiemhom. Għax inkella ma jkollkomx ħlas mingħand Missieri li hu fis-smawiet.
Mela, meta tagħmlu karità, tmurx id-doq it-trombi qudiemek x'se tagħmel u se jagħmlu dawk għax hekk jagħmlu dawk ta' wiġb ieħor fis-sinagogi u fit-triqat biex in-nies ifaħruhom. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Inti meta tagħmel karità qis illi jdejk ix-xellugija m'għandix tkun taf x'qed tagħmel il-lemenija biex hekk il-karità tiegħek issir fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu moħħbi irodlok ħajr. U meta titolbu tkunux bħal dawk ta' wiġb ieħor għax dawk iħobbu joqogħdu jitolbu bil-wieqfa fis-sinagogi u f'salib it-toroq biex jidhru quddiem in-nies. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħduh. Iżda meta titlob, idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa, għalaq il-bib warajk u itlob lil missierek li hu bil-moħħbi u missierek li jara dak li hu bil-moħħbi iroddulek hu. Meta ssumu tqarsu xwiċkom bħalma jagħmlu dawk ta' wiġb ieħor, għax dawn ikerħu wiċċhom biex quddiem in-nies jidhru li huma sajmin. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda inti meta tkun sajjem, idlek idejk, idlek xarek u aħsel wiċċek biex mhux qis quddiem in-nies tidlu li intom sajmin, imma quddiem missieri li hu fis-smawiet u li hu fil-moħħbi. U jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu il-ħajr. Din hija l-kelma tal-mulej. ċartu qlubkom mhux ilbieskom. Il-kliem tal-profeta Ġoel li bih nibdew dan l-istaġun tar-Randan ipoġġi l-attenzjoni tagħna fuq il-qalb. Dan huwa staġun li aħna nsejħulu ta' penitenza. Imma il-mulej mhux qiegħed ifittex il-moħqrija ta' nfusna, imma l-konverżjoni tal-qalb. Jekk aħna nħarsu lejn is-Salm 50 li qrajna bħala salm responsorjali llum, li huwa is-salm penitenzjali per eċċellenza. Aħna tlabna flimkien ma' David wara li kien nidem, oħloq fija u Alla qalb safja. Din trid tkun it-talba tagħna f'dan ir-Randan. Għax il-mulej huwa ħerqan li dan il-pellegrinaġġ, din il-mixja tkun għalina mixja tal-qalb. Qabel il-Vanġelu llum smajna is-Salm 94 bl-eżortazzjoni bl-istedina tiegħu. Illum la twebsux qalbkom, iżda jisimgħu leħen il-mulej. Fil-Vanġelu ma nsibux il-kelma qalb, imma Ġesu għal 3 darbiet jirreferi għal missier bħala dak li jara dak li hu fil-moħħbi. Hekk il-karità tiegħek għandha ssir fil-moħħbi jgħid, u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi iroddilek hu. Hekk ukoll jgħid fuq is-sawm. Hekk ukoll jgħid fuq it-talb. Inti meta titlob,
idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa, għalaq il-bib warajk u itlob lil missierek li hu fil-moħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħbi irodlok hu. U Ġesu meta jitkellem fuq is-sawm jgħid ukoll meta tkun sajjem idlek xarek aħsel wiċċek biex mhux quddiem in-nies tidher li tkun sajjem, imma quddiem missierek li hu fil-moħbi. U missierek li jara dak li hu fil-moħbi irodlok hu. Imma x'inhi din l-espressjoni li jara dak li hu fil-moħbi? Quddiem Alla, meta nagħmlu karità, meta nitolbu, meta nsumu. X'inhu li żjed importanti? Hija l-qalb tagħna. Bliema qalb tajt il-karità, bliema qalb tlabt, bliema qalb somt. Il-Papa fil-massaġġ tiegħu għar-Randan ta' din is-sena jistedinna nagħmlu vjaġġ ta' fidi, ta' tama u ta' mħabba. Din l-istedina tal-Papa fil-kuntest tal-pandemija. Qegħdin fil-Knisja ta' Sarrija ġewwa l-Furjana, knisja sabiħa li ġiet restawrata mill-ġdid u li kienet mibnija mill-Gran Mastru Nicole Cotoner wara l-pesta tal-1675. Din hija knisja li hija wiegħda għall-epidemija. Aħna mhux epidemija għandna, imma pandemija. Epidemija li ħolqot u laħqet effetti globali. U għalhekk għandna mhux biss il-Madonna Immakolata imnisla mingħajr teba ta' dnub, imma għandna lil San Sebastian u l-San Turrokku li huma il-patruni tal-poplu Nisrani fi żminijiet tal-pandemija u tal-epidemija. Il-Knisja għandha wkoll kwadri sbieħ ta' Mattija Preti għal San Nikola, il-patrun tal-Gran Mastru, u Santa Rosalija, il-patruna ta' Palermo. Imma qegħdin hawnhekk f'din il-Knisja fil-bidu tar-Randan fil-kuntest tal-pandemija tal-COVID-19. Il-pandemija jekk hemm bżonn tallimna xi ħaġa, l-ewwel nett tallimna kemm aħna dgħajfin. Imma wkoll tallimna it-triq tal-qalb. Din hija t-talba tagħna llum aħna u nibdew il-mixja tar-Randan. Mhux kwistjoni ta' penitenzi esterjuri għal wiċċ in-nies. Ġesu jħares lejhom mhux sabiħ wisq. Il-lanqas kwistjoni ta' ritwali u tradizzjonijiet. Id-domanda l-mistoqsija li rridu nagħmlu lil nfusna llum hija fejn qiegħda qalbi? Kif tħabbat qalbi għalija nnifsi, għal ħija, għal oħti, għal mulej. Wara kollox, is-sawm iħares lejn il-kontroll tiegħi nnifsi. Il-karità tħares lejn l-imħabba, lejn oħti, lejn ħija. It-talb huwa l-imħabba tiegħi li tirrispondi għall-imħabba ta' Alla. Dan ir-Randan, f'dan il-pellegrinaġġ tal-qalb, jalla l-koll niskopru lil mulej li fl-imħabba tiegħu iħenn għalina. Nistgħu ngħidu li fl-istaġun tar-Randan u tal-Għid l-imħabba ta' Alla issir għal kull wieħed u waħda minna ħniena. Mhux ta' bxejn, illum qegħdin nibdew billi nitolbu l-mulej li joħloq fina qalb safja u nistennew b'ferħ kbir li f'waqt il-Għid il-kbir aħna niġġeddu fil-ħnina ta' Alla
u nikkonkludu l-festa tal-Għid mhux biss bid-don tal-Ispirtu Santu fejt il-50 li miegħu jġib ukoll il-maħfra tad-dnubiet, imma wkoll ħadd fuq l-Għid, fl-ottava tal-Għid ħadd tal-ħniena divina. Dan l-istaġun tal-ħniena ma nibżgħux nersqu lejn Alla kif aħna. Fil-verità tagħna, il-Papa meta jitkellem fuq il-fidi jgħidilna b'sens ta' umiltà u verità nersqu lil Mulej li ħobna. Ma nitwelfu qatt it-tama għax dar ħaġa li tista' tiġrilna hija li ntilfu t-tama. Jekk aħna nemmnu u nittamaw tas-sew, inkunu nistgħu inħobbu tas-sew. Illum la tweqsux qalbkom, iżda isimgħu leħen il-Mulej. Ħuti eżiż bl-umiltà kollha nitolbu lil Alla l-Missier biex isawwab il-milja tal-barka tiegħu fuq dan l-irmiet li sejrin inqedu fuq rasna b'xhieda tandiema. U Alla int ħenna lina meta numiljaw ruħna quddiemek u bit-tbattija li nagħmlulek ittaffi l-korla tiegħek għalina. Fil-ħnina tiegħek isma' t-talb tagħna kun twajjeb magħna Mulej u sawwab il-grazzja tal-barka tiegħek fuq dan l-irmiet li aħna għaddejja tiegħek fil-bidu ta' dan ir-randan sejrin inqedu fuq rasna. Biex wara li f'dawn il-ġranet qaddisa inkunu ħejjejna ruħna u saffejnija mid-dnub, jistħoqilna naslu biex niċċelebraw sewwa il-misteru tal-Għid ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Indmu u emnu fil-bxara tajba.
Nitolbuk mulej tilqat-talb tagħna biex dan ir-randan ikun għalina pellegrinaġġ tal-qalb, nagħmluh bil-qalb u li fih issaffi il-qalb tagħna. Nitolbuk mulej għal kull min għaddej minn xi tbatija fiżika, morali, psikoloġika, biex int tkun il-faraġġ tagħna f'dan il-vjaġġ ta' penitenza u tgħinna naqdu d-batija tagħna ma' tiegħek fuq is-salib. Nitolbu għal dawk kollha li fl-ispirtu ta' Marija Addolorata qegħdin jaqdu lil min qiegħed isofri huma preżenti fl-isptarijiet tagħna, fir-residenzi tagħna, f'kull ambjent fejn hemm id-batija biex intimla l-qalb tagħhom b'vera mħabba. Nitolbu. Mulej għatina l-umiltà li narfu fejn inti qed tisteddinna nikbru fl-imħabba, fil-fidi, fit-tama. U tagħtina wkoll qalb kbira biex nimxu warajk. Nitolbuk mulej tilqat-talb tagħna fil-bidu ta' dan ir-randan imqaddes. U tagħtina l-grazzja li nemmnu fik, nittamaw fik u nħobbuk f'ħutna u fuq kollox bi Kristu Sidna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. B'solennità kbira mulej sejrin nofrulek is-sagrifiċċju fil-bidu tar-randan. Nitolbuk li b'emil tandima u mħabba inrasnu fina l-ġibdiet ħżiena u nitnatfu minn dnubietna. Ħalli nitħejjew kif jixraq biex niċċelebraw il-passjoni ta' Kristu ibnek li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna intrażżan fina id-drawwiet ħżiena. Terfalna ruħna lejn is-sema. Tqawwi fina id-drawwiet tajba u troddinna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bihi faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dussija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti
bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati bħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Appostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u dina nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li tritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieb ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj.
Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħidnu bit tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Ejjew nitolbu dan ir-rożarju llum għal dawk kollha li għaddejjin minn mumenti ta' tbatija u għalina wkoll biex ngħixu randan ta' fidi, ta' tama u ta' mħabba. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu Amma, nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn ta' tbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wara l-araq tad-dem.
Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flaġellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie inkurunat, kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba' misteru minn tadbatija tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titin kif is-sema jgħidha fl-art. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana, slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teba. Lilek nitniedu aħna nikunolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuq. Għamela avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġini Marija. Itlob għalina qaddisom Malla skont il-fema tal-Papa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titin kif is-sema jgħidha fl-art. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu fis-sliem. San Giuseppe ta' Alpsafja, San Sebastian Martri, Santu Roccu, San Paul Missierna, San Publiu,
San George Preka, Beato Nazio Falzon, Beata Deodata Pisani, intom qaddisin protetturi tagħna itolbu l-Alla għalina. Għamel mulej li s-sagrament li rċivejna ikun tajnuna għalina, biex is-sawm tagħna jkun joġbok u jiswilna għal fejqan ta' ruħna bi Kristu Sidna. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek kbirhom Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem il-qudiesa mill-Knisja ta' Sarrija fil-Forjana. Infakrukom li min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli ħidmieta fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mti/donazzjonijiet. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:30.
Inselmilkom.